Bernard Gregg baqa' jiddefendi lil Jason Azzopardi għaliex huwa ħati bl-istess dnub fiskali. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-Partit Laburista Dr. Ramon Attard u s-Segretarju Parlamentari Alex Muscat. Dan wara li ftit tal-jimilu One News svela li Jason Azzopardi ma ddikjarax id-dħul tiegħu għal ħlas ta' taxxa għal numru ta' snin. Dwar dan, Ramon Attard irreferiet għad-dikjerazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg fejn qal li dan il-każ ta' Jason Azzopardi huwa magħluq u ma hemmx azzjoni xieħu. Dr. Attard qalet li l-Partit Nazzjonalista jimxi briga differenti għad-deputati tiegħu. Jason Azzopardi li suppost hu responsabbli mill-qasam tal-impjiegi onesti, mill-ħaddiema onesti, u stess ma jimxix bl-eżempju. Sakemm qed nitkellmu sakemm tħallna għal din il-konferenza tal-aħbarijiet, mhux tal-li Bernard Gregg ma ħax passi fil-konfront ta' Jason Azzopardi, iżda qal li għalih dan il-każ u magħluq. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat qal li b'din l-aħħar mossa il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg qed jinsulta lil ħafna ħaddiema li minkejja li jkunu għaddejjin minn proċess ta' separazzjoni l-obbligu tat-taxxa tagħhom dejjem onorawh. Tenna li Jason Azzopardi jinsab mimlijarja dwar dan il-każ għax jaf li Bernard Gregg ma jista' jieħu l-ebda passi fil-konfront tiegħu. Dan hekk kif mhux biss għandu l-klikka tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil tiddefendih, iżda l-kap innifsu jħaddan l-istess dnubiet. Huwa ċar kristall li kap tal-Partit Nazzjonalista li ma ħallas it-taxxa mhux qiegħed f'pożizzjoni illi jieħu passi kontra deputat illi għamel bħalu wara kollox. Għalhekk Bernard Gregg m'għandu ebda awtorità morali jitkellem fuq korrettezza jew etika fil-politika. Fuq kollox ma jistax jieħu passi kontra min irrikattaħ sa mill-ewwel ġurnata fil-kariga tiegħu bħala kap tal-oppożizzjoni. Muscat temmi sostni li b'kuntrast ma' Partit Nazzjonalista li f'25 sena fil-gvern ma' xejn biex itejjeb il-governanza tajba f'pajjiżna, gvern Laburista mmexxi minn Roberta Bela f'sena waħda biss ħa passi bla preċedent biex ikompli jsaħħaħ is-saltna ta' dritt u l-governanza.